din il-ġimgħa inqara third reading fil-Parlament ta' liġi li temenda il-liġi ta' divorzju. Liġi li niftakru fl-2012 u fl-2011 kemm kienet kontroversja tant li wasla tal-referendum f'pajjiżna. Dritt importanti, dritt ċivili importanti għal dawk il-koppji illi l-ewwel żwieġ tagħhom ma kienx għamel suċċess u allura tant iridu li jerġgħu jidħlu f'relazzjoni regolata mill-liġi f'relazzjoni ta' żwieġ illi appuntu jridu divorzju. Huwa gvern li jisma', gvern li sema' l-karba ta' dawn in-nies illi kien hemm ostaklu ta' 4 snin minn meta inti jew tkun separat skont il-liġi, ġifieri jew tagħmel kuntratt ta' separazzjoni jew ikollok sentenza ta' separazzjoni finali. Jew inkella sitwazzjoni fejn inti tkun tipprova li inti de facto separati, ġifieri għadda żmien u inti llum m'għadekx toqgħod aħna ngħidula separation from bed and board, ġifieri m'għadekx torqod ma' dik il-persuna u m'għadekx tipprov dil-bżonnijiet flimkien. Dak iż-żmien minn 4 snin rajna illi qed tagħmel inġustizzja ma' ħafna persuni li jridu jalqu dak il-kapitlu ta' ħajjithom. U jibdew kapitlu ġdid. U hemmhekk kien l-istess Prim Ministru Roberta Bela li xprunani li fl-iqsar żmien possibbli nippilota din il-liġi mill-Parlament hija liġi li naqset sew it-termini ta' 4 snin għal ftit xhur u għal ċirkostanza partikolari ġabitu fix-xejn skont żewġ prinċipji. Il-prinċipji li dejjem il-liġi l-leġislaturi ħares lej separazzjoni li hija de jure, ġifieri separazzjoni li skont il-liġi hija rikonoxxuta u t-tieni punt meta għandek ftehim bejn iż-żewġ partijiet għalfejn. Għax hekk għandek ftehim bejn iż-żewġ partijiet illi dak il-kuntratt jinħallal kollox għandu jipprevali dak il-ftehim. Però fuq kollox, fuq nota politika, irrid nagħlaq illi dan huwa gvern ta' drittijiet ċivili, huwa gvern li jisma', però fl-aħħar mill-aħħar gvern li jiddeċiedi favuri ċ-ċittadini Maltin u Awġin.